id-dar tagħna, il-post li tmur fejn tmur fl-aħħar mill-aħħar tirritorna fih. Ħafna drabi id-dar tagħna tkun l-aktar ħaġa għolja li nkunu xtrajna matul ħajjitna kollha. Sakemm ovvjament ma titħajjarx tixtri xi ajruplan, bniedem jgħix medja ta' 80 sena li minnhom iqatta madwar 26 sena li qed fis-sodda. Madwar 9 snin quddiem screen, 80 ġurnata fuq it-toilet u 3 snin jiekol id-dar barra li jagħmel ukoll ħin twil jagħmel affarijiet differenti fid-dar. Għalhekk irridu nifhmu li nqattaw ammont kbir ta' ħin fid-djarna. Għal daqstant irridu nkunu ċerti li fid-djarna aħna siguri. U importanti li l-kwalità tal-arja tkun tajba għaliex din tiġi effettwata b'dak li għandna ġod-dar bħall-annimali, twapet u ventilations. Nuqqas ta' kwalità tal-arja fid-dar tagħna twassal għal diversi kundizzjonijiet fosthom azma, allerġiji u anke mart aktar serju. Il-kuluri u id-dwall li nagħmlu fid-djar tagħna flimkien mal-organizzazzjoni tal-ispazji jaffettwa l-burdata ta' min jgħix fid-dar. Dari id-djar f'Malta kienu jkunu ħafna kbar, però ma' żmien kollox beda jimxi lejn appartamenti iżgħar. Kemm għaliex il-familji x'kienu għax koppja jkollhom medja ta' żewġ tfal, mentri qabel il-familji kienu jkunu akbar, ħafna drabi bżidiet tal-familji estiża bħan-nanna jew xi siju. L-ispazju fil-Gżejjer Maltin naqas ukoll, għalhekk kien hemm il-ħtieġa li jiċkienu l-ispazji u nolew fis-solari. Anke l-pressa l-proprjetà ogħla matul is-snin b'mistoqsija li jisaqsu ħafna hi jekk it-tfal tagħna issa jkunu jifilħu għall-piż li jixtru d-dar. Illum f'EKODJAR inħarsu lejn uħud minn dawn il-fatti li semmejna.